Mal-ftuħ ta' bosta stabbilimenti t-tnejn filgħodu, it-toroq Maltin reġgħu ħadu nifs ta' ħajja hekk kif is-sidien daħlu lura fuq xogħolhom u l-konsumatur Malti bil-mod il-mod irritorna lejn iċ-ċentri kummerċjali f'pajjiżna. Dan hekk kif inqas minn xahrejn mindu feċ l-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna tħabbar tnaqqis f'numru ta' miżuri li kienu introdotti sabiex jikkontrollaw it-tixrid ta' virus li laqat id-dinja kollha. One User il-Belt Kapitali u ċentri kummerċjali oħrajn fejn saħansitra stajna nsegwu il-ħaddiema tal-ħwienet lebsin il-maskri joqogħdu attenti sabiex ma jidħlux ammont kbir ta' nies f'daqqa waħda fil-ħanut filwaqt li jħeġġuhom biex innattfu idejhom qabel jidħlu. Tkellimna ma' Denise Bonello li tieħu ħsieb l-operazzjoni ta' bosta stabbilimenti f'pajjiżna. Hija spjegat kif l-istabbilimenti kellhom jagħmlu bosta arranġamenti bżonjużi qabel setgħu jilqgħu il-klijenti. Kellna nippreparaw il-maskli, il-hand sanitizing gel biex ikunu fl-entrata u sajniġ ukoll ħalli l-klijent meta jidħol jinaddaf idejh u waqt li jkun sejr lejn il-cash jew inkella jdur fil-ħanut iħalli d-distanzi għamilna s-sajniġ kollu mal-art tal-ġiex metri kif suppost. Hija spjegat kif il-ħaddiema kienu fuq ix-xwiek sabiex jirritornaw lura fuq il-post tax-xogħol għalkemm qed joqogħdu attenti li anke l-ħaddiema bejniethom jieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji kontra t-tixrid tal-coronavirus. Kulħadd kien looking forward għax issa kważi 5 weeks magħluqin u kulħadd kien looking forward biex jerġa' jaqbad rutina. Bonello spjegat kif il-konsumatur bil-mod il-mod ukoll qabad jirritorna lura lejn in-negozji sabiex jagħmel ix-xirja tiegħu biex bekk mal-ftuħ tal-istabbilimenti it-toroq tagħna reġgħu ħadu l-ewwel nifs ta' ħajja u flimkien mal-poplu Malti wawċi għamlu pass lejn in-normalità.